Il-kuntrattur Charles Polidano ċaqnu segwa l-kriterji f'kuntratt defiċjenti li kellu fil-bini tal-pont tat-terminal taċ-Ċirkewwa. It-Times irrapportat li r-riżultat ta' xquq li bdew jidhru fil-kolonni 6 snin biss wara l-kuntrattur qed iwaħħal fil-kuntratt li ngħata mill-Gvern Gonzi PN. Charles Polidano qed jinsisti li huwa mexa mal-kriterji tal-kuntratt li tawh. Fissem il-kontrattur tkellem il-konsulent legali Gian Paul Sammut li jaċċenna li Polidano segwa il-kriterji f'dak li sejjaħ kuntratt defiċjenti. Il-termini tekniċi tal-kuntratt lanqas biss kienu skont il-livelli ta' bini f'żona marittima fejn jaħkem reħ qawwi. Aħseb wara biex dan il-proġett iservi għal 100 sena. Saħaq Sammut f'isem Polidano. U għazit jgħid li kien hemm problema oħra dik fuq in-nuqqas ta' manutenzjoni waqt li x-xogħlijiet kienu qed isiru. Il-konsulent legali tal-kontrattur irremarka li Polidano għajjem dawn il-kwistjonijiet mal-awtoritajiet ta' dak iż-żmien iżda l-istruzzjonijiet li tawh kien li jżomm mal-kriterji tal-kuntratt. Qabel mal-Partit Nazzjonalista niżel mill-Gvern, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi u l-Ministru għal-Għawdex ta' dak iż-żmien Giovanna De Bono inawguraw dan it-terminal. Dan it-terminal kien sewwa mal-10 miljun euro u riċentament kumpanija Ingliża tal-Inġinerija bl-isem ta' CTP Consulting ikkonkludiet li l-konkos li jżomm il-pont taċ-Ċirkewwa u li minn fuq jgħaddu eluf ta' passiġġieri li jaqsmu l-fliegu iddeterjora u jeħtieġ jinbidel. Il-kumpanija Ingliża ġiet ikkummissjonata minn Transport Malta sabiex tispezzjona u tagħmel rapport fuq il-kondizzjoni ta' dan il-konkos wara li ħaddiema fit-terminal taċ-Ċirkewwa bdew jinnotaw biċċiet kbar tal-konkos li waqgħu minn taħt il-pont. Ir-rapport tekniku jgħid ukoll li l-konkos diġà qed juri sinjali sew ta' deteriorazzjoni biex kbar li jista' jkun ta' periklu għal dawk kollha li jaqsmu minn fuq dan il-pont. Testijiet ikkonkludew ukoll li l-konkrit li ntuża sabiex jinbnew il-kolonni li fuqhom jinżamm dan il-pont huwa ta' kwalità inferjuri sew għal dak li ntuża fil-bqija tal-istruttura. U mifhum li l-konkrit li qed jiddeterjora fil-kolonni tal-pont tat-terminal taċ-Ċirkewwa jinbidel u possibilment jintuża il-ħadid. Din mhijiex l-ewwel darba li l-awtoritajiet Maltin kellhom iħabbtu wiċċhom ma' proġetti infrastrutturali kbar difettużi li nbnew taħt Gonzi PN. Fl-2014 sar magħruf il-konkos difettuż f'Mater Dei fi żmien meta Gvern Laburista kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu s-sodod fl-isptar. Konkos li biex jitranġa kien hemm bżonn spiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Gvern Nazzjonalista kien iffirma rinunzja biex il-kumpanija Skanska li bniet l-isptar Mater Dei ma tkunx responsabbli għad-difetti li setgħu jinqalgħu fil-bini ta' Mater Dei. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.